Fl-eżortazzjoni apostolika Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba, il-Papa Franġisku jistedinna biex inħarsu b'umiltà lejn ir-realtà tal-familja. Il-Papa Franġisku, persuna b'riġlejh mal-art, jurina li jifhem is-sitwazzjoni attwali tal-familja u għalhekk iħares lejn l-isfidi serji li l-familja tħabbat wiċċha magħhom u li l-kultura ta' żmienna qiegħda dejjem iżżid. Jeżisti individwaliżmu esaġerat li qed jagħmilha diffiċli li persuna tagħti lilha nnifisha b'mod ġeneruż lil persuna oħra. Filwaqt li nibżgħu mis-solitudni u nfittxu l-protezzjoni u l-fedeltà, ma nixtiequx ninqabdu f'relazzjoni illi ttellifna mis-sodisfazzjon tax-xewqat personali tagħna. Dan qed ixejjen ir-rabtiet familjari u jwassal biex il-membri tal-familja isiru gżira għalihom. Jibdew ifittxu il-gost personali, ma jittollerawx lil xulxin, isiru arroganti u sa jaslu għal vjolenza. Realtà oħra fil-kultura ta' żmienna hi il-ħeffa li biha xi wħud jgħaddu minn relazzjoni affettiva għal oħra. Għal ħafna l-imħabba hi bħal social network fejn tista' tikkonnettja u tiskonnettja skont il-pjaċir tal-konsumatur. L-impenn fit-tul iqanqal biża'. Il-ħin liberu sar ossessjoni u l-ħin kollu nagħmlu l-kalkoli bejnietna. It-tifrik fil-familja spiss iseħħ bejn adulti li jfittxu l-awtonomija minn xulxin u jiġħdu l-ideal nobbli li jibqgħu flimkien sal-aħħar ħalli jieħdu ħsieb xulxin u jwiżnu lil xulxin. Hi r-realtà ta' żmienna li iż-żgħażagħ jaqtaw qalbhom milli jiffurmaw familja, tant li f'xi pajjiżi ħafna żgħażagħ ikollhom jissospendu żwieġ minħabba l-qagħda ekonomika tagħhom, l-istudju jew in-nuqqas ta' xogħol. L-eżempji ta' madwarhom u l-effett tal-ideoloġiji li jxejnu l-familja u l-esperjenza tal-falliment ta' koppji oħra huma wkoll kawża ta' skoraġġiment għaż-żgħażagħ li qed jiġu mirbuħa mill-attrazzjoni tal-konvivenza u qed iħarsu lejn ir-relazzjoni biss bħala ħaġa emottiva u romantika. Il-Papa jelenka sfidi oħra tal-familja huma ħafna it-tfal li qed jitwieldu barra miż-żwieġ u l-abbuż fuq it-tfal u realtà skandaluża. Isemmi l-immigrazzjoni sfurzata tal-familji, frott tal-gwerra, tal-persekuzzjoni u tal-faqar. Il-faqar estrem wassal lil xi familji biex saħansitra jbigħu lil uliedhom għal prostituzzjoni jew it-traffikar tal-organi. Quddiem dan kollu, il-ħidma tal-Knisja mhix li tieħu post il-kuxjenzi imma li tiffurmhom biex il-persuni jagħmlu l-aħjar għażliet. Tkun qed tagħmel bħal Kristu li qatt ma naqas li bil-ħnina tiegħu ikun qrib tal-persuni dgħajfa bħas-Sammaritana u l-mara adultera.